Tafu kif jien fuq t-shirt s-suwet jien. High tech. Kolla suwet, ma kolla naf il-differenza tagħhom, kolla għandhom xi print żgħira x'imkien. Wieħed imġebbetna aktar mill-ieħor. Eżatt, wieħed joqgħod fit mod ieħor u sibt daw il-t-shirts vera vera ġbuni fuq Instagram. Għandhom nice print on the back, ma dawk il-weird prints li jkolli bħal tal-Brooklyn. U sibt il-page u vera tajba fuq Instagram. U ili dal jumej. Just niskolla fil-t-shirt, su dan fa' save. Tagħhom fis-save section. Sa mort qed ħan nipprova nixxiet li ta' minnhom. Għad website, next, PayPal u Commedi, xieġi. This website does not ship to Malta. Naqa kera, eħ. Uija, there are solutions, ma' għara. There are solutions, ma' għandix għabtu t-il-ħessel, man. Illa, l-ħessel, ma' għandu. Iġi xtajt li tortura, bro. Ma' għanti dik definition ta' tortura, li? Dikjent, ma' jimma' xintu biex tortura, ma' dik għalija. Għana li kien xinni definition ta' tortura. Tek li naqa għalbi. Jina tortura li jgħatkun xaħat hopp s-sifer u tkun taħdem l-airport. Ta' tickets. Dik tortura. Iżda tħobb li l-ħellu, taħdem ġaħun tal-ħellu. Ma l-laqas ma ħellu tista' tgawdim ma tkun tħobb is-sifer u toqgħod tara n-nies isifru ġejjin lura u kellha tgħid kemm ħadna gost kemm kilna toqgħod hemm taf kif. Xtur dak! Mhux vera x'kull waħda kera qolbi. Brox stellin hi! Sorry, jiena definition ta' tortura għalija u again ma nħeddux għalina, okej, qegħdin. Żewġ ħbiba u rajt qed nitkellmu. Tlieta din bada. Nafu li ma tafx tot. Tisma' l-Frank jitkellem minn. Tisma' l-Frank jitkellem wara xi weekend li jkun jgħat waħdu ma jkunx kellu human contact u jiġi Monday hawn. Christmas triġi. Oh my god! Wow, isma' le, ħa ngħidilek illum għax mhux ħaddejjaq minnek. Imma tajjini ħita. Jiġi ma sorry, jekk hemm beżżur. Le, di. Come on, Nate, come on! Sorry, ta' jina vera, bnidem bezzu, taf ġarali l-lum. Ma' tragic, minn ġarali. Għax da' ket jajt għax ma jxipjawx lej Malta, jina li xtrajt xipjaw lej Malta, għana jlek jiex ġarali. Oh my god. Kull wahda. Arrajt jina xajt, jina xtrajt, arrajt di ġabu l-delivery l-lum taħħa. Arrajt fajder kom xer. Arrajt u fost il-peduni. Alright, u l-affarijiet l-oħra illi xtrajt kelli, ħana jgħidilkom x'kelli fuq l-istawni. Alright, hemm l-isem ta' ditta qasna ħnajdu Bogo Planters, set of three. Set of three. Bogo Planters, planters żgħar, għal-kaktus żgħar illi għandi. Xtrajt il-kaktus tal-Lidl u faqt iktar fuq Planters. Alright, bażikament, set of three, tafx batuli. Dirraba darba li qed nisma'u għallum, please note. Dej batuli! Wahda! Wow! Sara jindi xħan għamil bjanu za' ekkap xkull wahda! 5 FM. It's everywhere!